ما يعملش وبرا ما تنزلش يبطل الوين في الطرق والفاتريني مشاولين. Il-presepju, l-pasturi, l-ġulbina, il-bambin, l-imbuljuta. Imżejna fl-irħula u fl-bliet ħad bil-bambi f'maxtura. Il-qaq tal-asel, il-kartolini, is-siġra u r-rigali. L-anjiet, il-pantomima, il-frikka tat-tifel, il-quddisa ta' nofs il-lejl. It-twelid ta' Kristu, l-isbaħ żmien tas-sena, il-miliet. Armati bil-kbir, bil-botot, itebtku dawl qawwi mżejnin, inħoss qalbi tfur bil. Dan iż-żmien tas-sena sar sinonimu mal-pantomima, produzzjoni teatrali, kummedja mużikali għall-familja kollha. Bdiet l-Ingilterra u ftit imxiet f'pajjiżi oħra, bħall-Afrika t'isfel, l-Indja, il-Kanada, iż-Zimbabwe u Malta. Il-panto, il-bażi tagħha dejjem kienet il-Komedja dell'Arte, fil-fatt oriġinarment kienet jisimha Harlequinade għax kien hemm Arlecchino. Il-spiritu pront huwa bżonjus huwa diffiċilissimu, partikolarment jekk qed taħdem awdjenza li ukoll se tagħtik botta risposta. Fl-istess ħin il-problema l-attur huwa li jżomm il-kontroll hu. Il-teatru jattrani in ġenerali, imma il-pantomima jattrani ħafna hija l-aktar ħaġa li qisha kartun, jien meta kont żgħar kont ħafna cartoons. U jużmuni ħafna l-cartoons anke issa ġifieri ħafna ma' tfal. U l-pantomima qisha kannek il-kartun fuq forma ta' teatru, ġifieri għandek nies karatteri larger than life, kulħadd daqsxejn ridikolu, l-kostumi, u dak li jogħġobni ħafna. Hemm element interessanti kulturali fil-pantomima li xi ħaġa li hija tradizzjonalment Ingliża, aħna integrajna. Portajni għal Malta. U integrajna ġiet integrata, ġifieri forsi dak li tradizzjonalment naraw l-Ingilterra ma narawx hawn Malta. U minn waħda li kienet issir waħda fil-miliet issa f'daqqa waħda ma' ħafna kumpaniji hemm xi erba' li jsiru. Is-sens ta' kompetizzjoni jinħass meta. Jekk ngħid li ma jinħass ma nkunx korrett, però mhux daqshekk. Aħna nista' ngħid mill-esperjenza ta' dawn l-aħħar snin għandna udjenza illi tiġi minn sena għal sena. B'umiltà ngħid illi f'dan l-aħħar 4 snin żidna in-nies għall-Pento. Dejjem nippruvaw naħdmu mill-aħjar li nistgħu biex intejbu l-prodott, ovvja, spejjeż huma enormi, bħalma tista' tgħid inti ġifieri. Però għax hawn nies pereżempju li jaraw il-pantomima bl-Ingliż biss. Għaw oħrajn li forsi għax ma jafmux bl-Ingliż, allura jaraw il-pantos bil-Malti. Fil-fatt hawn tnej bil-Malti u tnej bl-Ingliż pantos. Għaw min idurhom kollha min ikun dilettant. Fil-fatt aħna nintaqgħu ma' udjenza li għat-teatru jmorru biss darba fis-sena fi żmien il-milied biex jaraw il-Pento. Eżattament huwa proġett interessanti kif xi ħaġa tradizzjonalment Ingliża integrajniha u saret parti mill-avveniment kulturali tagħna. U tiġi aċċettata mill-udjenza ġifieri kull sena jkunu qegħdin nistennewha minn sena l-oħra. Il-lingwa hija interessanti fil-mod kif tiżviluppa l-pantomima. Il-pantomima bl-Ingliż tagħmel ħafna storbi biex ngħidu hekk fuq l-idea ta' differenza bil Maltin li jitkellmu bl-Ingliż u dawk il-Maltin li mhumiex kapaċi jitkellmu bl-Ingliż. Ġifieri ħafna mill-humor jinbena propri fuq din l-idea u naħseb anki ċertu idea ta' klassiżmu li
it-tik pubbliku, ġifieri hemm nies li jħossuhom tajbin li huma jappartjenu għal dik il-klassi privileġġjata mill-pantomima nnifisha u qed jitqu bl-oħrajn li huma differenti minnhom. Ġifieri ħafna mill-pantomima ma tkampax ma teżistix kieku m'hemmx dan il-tensjoni lingwistika. U naturalment, meta mbagħad taqbad il-pantomima bil-Malti, dal-fenomenu kważi nqeleb rasu l-isfel. Inti jekk inti m'intix kapaċi titkellem bil-Malti jekk il-Malti tiegħek huwa limitat, se ssir dak li speċi m'hawnx postok, eċetera, eċetera. Allura interessanti wkoll tara kif il-pantomima żviluppat biex tirrappreżenta gruppi differenti fis-soċjetà. U gruppi differenti ħossuhom komdi jaraw pantomima mhux oħra. Naturalment għandek overlap kbir u qed nissemplifika ħafna, imma dal-fenomenu lingwistiku naħseb li huwa qawwi ħafna. Il-pantomima tal-MADC għandha storja twila. Issa ħadna l-pantomime l-MFCC ġewwa ta' Qali, inna għandikun 10 snin, issa għandikun 10 snin. U bnejna speċi ta' audience base ġdid li jiġu ta' Qali hemm ħafna skop għal affarijiet li ġewwa teatri oħrajn ma nistgħux nagħmluhom. Pereżempju hemm il-pyrotechnics, hemm il-kobor, hemm l-audience participation li hija differenti milli hemm fit-teatru oħrajn. There's something for everyone. Dejjem inħobbu nagħmlu sorpriżi, pyrotechnics, imma l-aktar ħaġa li jiena qiegħed qiegħda l-qalbi dis-sena hija il-projection mapping li nużaw. Kuna għaxejn fejn jipproġettaw affarijiet speċifiċi li jużaw ċertu sfin biex jidhru ikollhom effett sabiħ ħafna. Skubidu għalfejn tagħżel. Mela, kull sena kif tgħaddi l-pantomima nagħmlu production meeting, naraw kif morna fil-pantomima li għaddiet u nibdew naħsbu minn sena qabel fuq li ġejja. U jkun hemm diversi karattri li niddiskutu. Din is-sena qedna Scooby-Doo qatt ma għamilnieh, mela allura imbarkajna fuq Scooby-Doo. Jien qatt ma kont dilettant ta' daw it-tip ta' stejjer u fix-xuħiti tex kemm qed nara qed nidħol fuq YouTube biex nara da Scooby-Doo minn kien u l-karattri ta' miegħu insomma. Naturalment mbagħad noħloq karattri oħrajn fit-tisi biex inrawhem l-istorja. Del-panto, ħafna avventuri sbieħ. Niġru wara teżor ta' ħafna dieb. Għaxin jgħġobni ħafna dieb u diamanti. U allura għad niġri ma' tifel u ma' ħafna pirati koroħ. U għad niġru bis nsibu dan il-treasure, dan il-teżor tant ma' jestus. Forsi xi darba nsibu nsiru sinjuri. Mela. Il-ġeneru tal-panto probabbilment huwa iktar miġbut lejn il-musical u anki iktar u iktar il-music hall. Allura it-teknika hija differenti, partikolarment għax m'hemmx dak li jgħidu l-fourth wall, jiġifieri l-udjenza titkellem mal-atturi, l-atturi jitkellmu mal-udjenza, jiġifieri allura tieħu l-ispirazzjoni iktar mill-kommedja dell-arte. Imma ħafna drabi, ħafna ġeneri differenti, dejjem issib li hemm pjuttost transfusion minn ġeneru għal ieħor u interessanti meta dawn l-affarijiet tarhom ħajjin fis-sens li tara momenti li huma drammatiċi ħafna li probabbilment huma mis-stil Greek u mbagħad daqqa waħda hija fi-stil musical. Nippreferi ma nitkellimx fuq ġeneri u nara x'għandu bżonn ix-xogħol li għandi qudiemi. Imma trattament huwa dejjem iktar u iktar fil-kumedja xi ħaġa serja. Kif jgħidu bl-Ingliż, comedy is a serious business li ddaħħaq in-nies hija xi ħaġa diffiċilissimu ftit hawn nies li jafuha li għandhom il-kapaċità. Malta naħseb li we're blessed fix-xenz li hemm ħafna nies li huma kapaċi fil-kummedja, partikolarment kummedja bħal panto li kif għadt hija kummedja bażata fuq il-kummedja dell-arte. Kemm ilek tgħix f'dan il-mużew? Qatt innotajt xi ħaġa stramba? Lil-ħija ma rajtux bħali. Li rrid jgħidilek hu jekk qatt rajt xi moviment mhux normali. Bħalxi. Isma' kemm iddum biex tifhem ta' inti? Mela tkellmu ċar ħieħa nifhimkom mill-ewwel. Pereżempju, qatt rajt xi ħaġa tiċċaqlaq weħeda? Kieku nkun għadha nħasser fil-banjo minn barra triq għalwina jdaħlu ġewwa. Jew inkella qatt kellek konċert.
Ifittixtu, kemm fittixtu b'qajt ma sibtum kien? Le, ta' dejjem sibtkom minuta. Scooby-Doo. Għal-zon or point. Tajjeb, isma, nibdew bi-Scooby-Doo isek tifhem għal-miliet u l-pantomimi u kont se nsaqsik, isma' fejn tibda tiġbed il-linja x'il-pantomima hija magħrufa li jkollha ċertu kummenti fuq dak li jkun lokali, ġifieri importajna lil Scooby-Doo tajjeb u kif semmejna żon on point mill-ewwel poġġejnih f'postu Malta. Però il-mistoqsija tkun isma' meta tkun qed tikteb, le, jew meta tkun qed tiddiriġi x'jista' jkun li jiġru affarijiet waqt li tkun qed tiddiriġi wkoll. Ben fejn taqtaħħallin jgħal dak li jidħol li jkollu konnotazzjoni politika, dak li huwa politikament korrett jew le. L-ewwel għaliex għal-żon or point, aħna dejjem isibu tema li tkun attwali. Darba kien hemm kontroversja din is-sena fuq l-Università ta' Żon Or. Allura iddeċidejna li l-karattru jkun Scooby-Doo, mela law din it-tema għal żon or point. Issa, jekk tkunx politically correct jew le, aħna dejjem noqogħdu attenti li l-battuti li jkun hemm li jkunu nstemaw fil-pubbliku. Pereżempju ħarġu fl-aħbarijiet jew xi ħadd fil-politika għal xi kumment jew xi ħadd għamel xi mossa. Huma fatti. U din noqogħdu attenti li ma nweġġewx is-sentimenti f'sens li żgur li ma nippruvawx indaħħu b'xi difett ta' xi ħadd. Dik assolutament qatt ma aċċettajnija u mhux se nippermettuha. Mill-banda l-oħra battuti hemm fuq żewġ naħat. Jiġifieri tgħid li bilanċjata ma nemminx f'bilanċ fil-pantomima għax normalment naħa jekk qiegħda fil-gvern qiegħda tmexxi qed isiru ħafna affarijiet, allura awtomatikament il-battuti l-iktar ħajolqtu dik in-naħa. Però naturalment in-naħa l-oħra ħajkollhom battuti wkoll. Il-laqta Maltija naturalment iżjed u iżjed tinħass forsi anke hawnhekk ġewwa l-Istitut Kattoliku li proprju ssir bil-Malti. Ekku, xi ħaġa li naħseb li n-nies kull qed tistennija fis-sens ta' mhux għax m'hawnx min iħobb pentos bl-Ingliż ta' imma l-lingwa tagħna kultant bl-Ingliż ċertu kif naqbad ngħidlek ċertu umorizmu jekk ma jkunx maqlub għall-umorizmu Ingliż tajjeb qed tifhem ma tistax tinterpretah sew. Meta mbagħad bil-Malti għandek dawk ix-sharp lines, il-fine lines qed tifhem li huma doppju sens li kif naqbad ngħid jifhmuhom il-kbar imma t-tfal ma jifhmuhomx, qed tifhem tasal sa xifer. U dan huwa sabiħ tal-pantomima li qiegħda fuq Halloween fuq dawn iż-żewġ livelli. Hija xogħol għall-familja kollha prattikament. Il-qofol tal-pantomima, raġel li besta mara, fattizzi esagerati, parrokki kbar, irtokk esagerat. Sinjuri u sinjuri, id-dama. Jini li nagħmel id-dama issa kważi 25 sena, ġifieri. Però mhix kwistjoni ta' ispirazzjoni, bħalli hija ġenru ta' teatru kompletament differenti, il-pantomima tradizzjonali Ingliża. Hija differenti għax fil-karattru mhux tad-dama biss, imma kważi l-karattri kollha tal-pantomime. Għandhom il-karattru tagħhom li jinkiteb fl-iskript, però il-karattru tiegħek personali joħroġ ukoll. Allura jesek għandek żewġ karattri imħaltin f'daqqa. Allura meta tara id-dejm li jagħmel Edward Merċieqa, tara ħafna minn Edward Merċieqa ġew fih. Jkun hemm xi ħadd ieħor qed jagħmel id-dejm, tara ħafna minn dak il-persuna oħra, jew dak l-attur li ieħor li jagħmel dik il-parti. Allura tkun speċi ta' unique għalik stess, tifhem? Mis-sit fejn l-ewwel darba saret il-pantomima bil-Malti, ma' Tony li għar-raba' sena konsekuttiva qed jagħmel il-parti tad-dama. Ekku. Wara Hector, ovvjament. Wara Hector. Li ma nassumix li kienu żarbun faċli tidħol. Laqas xejn. Naħseb kulħadd jaf lil Hector. Fil-fatt din kienet tissejjaħ il-pantomima ta' Hector, mhux ta' l-kumpanija Teatru Rjal.
U għan fine day, waqt li konna d-dajn 4 snin ilu bil-rehearsals tal-pantomima li konna t-namlu, minna li kienet Mary Poppins. Eżatt. Fil-fat jien kelli l-parti ta' Scrooge. Ġibawlu testa, orini l-flyer, għamilli jekk. U jien għazatlu iva, għazatlu le, ġifiri xej kienet sorpriza lija li sorpriza bej kera u bej le. Tifhem? Għaliex l-ħaġa kont eċitat ħafna dakinhar naħseb qatt ma kontx eċitat daqs kemm kont dakinhar. Għax ħassejt ir-responsabilità ta' fuqi, speċi ta' wara Hector, qed tifhem kif għadt inti mhux faċli timla żarbun ta' Hector, allura ħassejt ir-responsabilità ikbar. Kont eċitat ħafna niftakar l-ewwel waħda. Ton, tħadli mill-ewwel fuq id-diffikultà li tidħol fir-rwol li jkun assoċjat ma' attur partikolari. Però hemm id-diffikultà wkoll jew ma nafx is-sempliċità tar-rwol tad-dama. Biex tagħmel il-parti tad-dama naħseb li tkun kapaċi tinterektja ħafna man-nies. Qed tifhem? Pratikament il-karattru tad-dama huwa karattru li kollox idur magħha. Qed tifhem l-atturi l-oħra kollha jduru magħha, speċi qed tifhem? Hija liċenzjata speċi ta' li l-uniku persuna li għandha permess li tinterektja speċi mal-udjenza. U dak is-sabiħ tagħha. Jiena naħseb li dik hija l-forza tiegħi fejn interaction għaliex anke nisma' xi ħadd jitħaq daħqa naqra ċresti kif ngħidulha bil-Malti. Bub mill-ewwel speċi nattakka. L-interaction ma' n-nies hija sabiħa, ili tagħmel ix-show pratikament. Kif jista' mi jattarrenix dan it-teatru, da tip ta' teatru, ara daqsxejn dal-kustumi żbieħ li rrid nilbes, daw il-parrokki enormi, daw l-ġujjelli kollha, karattru daqsix ikbar minn l-iktar karattru li hemm fit-teatru. Mawx karattru jisbaħ minn dan, żgur li sbaħ karattru li qatt nagħmel jiena. Din is-sena qed nagħmel il-parti ta' Long John Swagger, ibbażat fuq il-karattru famuż Long John Silver. Qed nieħu pjaċir ħafna li qed nagħmel il-parti tal-Viljak minflok id-dama x'in nies jafuni bħala d-dama. Għax hemm skop nista' niżviluppa l-karattru mod differenti għal d-dama, d-dama daqsxejn restritt jien għax in-nies jistennew l-istess karnival li intihom ta' kull sena. Però biex nagħmel il-parti ta' Long John Swagger qed nieħu pjaċir għax kuljum insib differenti, nista' nesperimenta iktar. U nispera x'in-nies jisaqsuni x'qed tagħmel għall-karattru biex tiżviluppa. Nispera li qatt ma jkun iżviluppat sal-aħħar, għax anke waqt il-performances nixtieq inkompli nesperimenta u nsib reactions ġodda u nagħmel daqsxejn affarijiet differenti anke biex nibqa' nieħu pjaċir bil-parti jien ukoll. X'imkien però hemm linja fina li dil-imbirka dama, tradizzjonalment dejjem issir mir-raġel, għandek dak li rtok li huwa esaġerat, kollox huwa bombastiku, inkluż forsi ma nafx mill-esperjenza personali tiegħi, it-toqol tal-kostumi wkoll kultant. Kultant, pereżempju, waħda mill-Halloween is-sena l-oħra, għax jiġru fares backstage ġifieri, kelli libsa naqra s-sikkata. Tifhem, issa jew kienet is-sikkata jew kellha rabbejġ naqra tal-wejt jiena u sal-aħħar sakemm ġejt biex nilbisha ġietni s-sikkata. L-ewwel infetaq l-iżżiem. U mbagħad waqt li għax bdejt kont nibda jiena b'kanzunetta u jiena m'iniex kantant,
Fil-fatt li ħaġa li nibża minna hija il-kanzonetti. Qed tifhem? U tant kienet issikkata dil-libsa li ħassejt qalbi ġo griżmejja dakinhar. Żgur biċċet mill-kostumi jkunu naqra tqal. Pereżempju, niftakar waħda mill-Halloween kienet f'Mary Poppins ukoll kelli libsa bajda u dak il-ħin ta' kelli bżonn nagħmel it-toilets għaliex kelli friefet, mhux friefet kelli, dinosaurs naħseb. U tant il-ħin għaddej, l-atturi jistennewni fuq il-palku jiena qiegħed ġewwa. Isma, u din is-sena għandkom Double the Trouble. Double the Trouble. Edin żewġ damini. Ekku. Mario Spiteri Isnitz. Li għalli hija l-ewwel esperjenza. Għalli hija l-ewwel esperjenza. Kemm isaqsik għall-informazzjoni u biex jiena bejniet kif mhux qiegħed hawn. Naħseb li hu naqxej eċitat. He's looking forward, ġifieri biex jinterpreta. Però Snitz normalment dejjem ikollu parti primarja fil-pento, ġifieri. Però d-darba naħseb li qed iħoss naqra aktar pis mis-soltu. Però jiena nieħu gost naħdem ma' Snitz, u ċert li se jinterpreta l-karattru tajjeb ħafna. Hemm żewġ livelli li tal-pantomima meta tinkiteb għall-inqas meta tinkiteb żgur li titħares lejn dak li ħajfmu l-adulti. Però mbagħad ovvjament taħseb ukoll fuq it-tfal. Ekku, bla dubju. Fil-fatt meta qed nikteb anke ċertu battuti ejja ma ngħidulhomx doppju sens, imma li jkun fihom double meaning. Li t-tfal se jifhmu fuq l-oġġett li qegħdin jaraw u l-kbar jifhmuhom kif iridu. Imma dejjem noqogħdu attenti għax aħna il-pantomima stera l-familja. Sawa, u fil-fatt iċemplunna ħafna nies, imma di tajba tfal, di tajba jekk inġibu hekk, iva tajba l-kulħadd. U apparti jekk indaħlu anke games għat-tfal, kemm tfal ikun hemm fit-teatru ntallawhom fuq il-palk, jista' jkun hemm 100 xi taraw kollha. Naturalment imbagħad tibqa' l-aħħar sitta jieħdu rigal huma. Indaħlu wkoll logħba l-kbar li tkun naturalment differenti minn ta' tfal, però hija dejjem noħolqu ingredjenti kemm jista' jkun biex nolqtu l-gosti tal-familja kollha. Il-nies jaħsbu li hemm ħafna spiritu pront. Infatti naħseb jiena 95% tal-linji huma miktubin. Però il-mod kif tinħadem isa spiritu pront. Fatt fiha ħafna xogħol, ħafna rehearsals, eċetera, eċetera. Però ikun hemm xi ftit xejni fej l-spiritu pront u l-improvvizzazzjoni tidħol fiha, pereżempju meta ntellaw it-tfal fuq il-park biex jagħmlu xi logħba magħna jew ntellaw l-adulti jew nkella qed nagħmlu jiena fis-song sheet fejn kanta kulħadd u mbagħad ikun hemm ftit improvvizzazzjoni. Però it-trick tagħha hija li l-linji li tirrexta jidhru li huma improvvizzazzjoni. Mhux qed nibża, anzi pjuttost l-oppost, jien qed nispera li waqt il-produzzjoni għandna 19 il-rappreżentazzjoni jikun hemm bidliet, insibu battuti ġodda, jikonna momenti ġodda. Il-kummedjant dak huwa xogħlu huwa dejjem li jipprova jisib u jiżdied l-assurdità tas-sitwazzjoni. Il-pantomima dejjem kollha tfal, però peress li dis-sena għand nagħmlu Robin Hood and the Babes in the Wood, għandna bżonn żewġ babes. Li huma fl-istorja huma tfal ta' ir-re Riccardo li kien Marja jiġġieled fil-Kruċjati u ħallihom wara jħda. Allura għandna bżonn żewġ tfal, però biex peress li għandna 19 il-performance għandna 6 u jaħduha interns biex jagħmluha ġifieri mhux jagħmluhom kollha, ma tnej jagħmlu terz minnhom, eċetera, eċetera. Nikkontrolla l-kast, jew l-kast jikkontrolla lili. Le, partikolarment fil-kast tal-produzzjoni, ħafna minnhom diġà dimna flimkien. Direttur xogħlu mhuwiex li jikkontrolla, direttur xogħlu huwa li jara dak li qed jiġri u jgħin l-attur biex jitjieb u bażikament juri l-iktar li għandu talent. Il-Kunsill Malti għall-Arti din is-sena fil-Miliet fi 23 ta' Diċembru kollaborazzjoni sħiħa bħalma dejjem kellu mas-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija, il-Mużeum ser jorganizza fit-toroq tal-Belt id-dimostrazzjoni nazzjonali tal-bambini. Din id-dimostrazzjoni saret parti integrali mill-kalendarju kulturali u ta' attivitajiet tradizzjonali f'kull belt u raħal fil-Miliet
U aħna bħala Kunsill tal-Arti neħdu ħsieb li bil-kollaborazzjoni tal-Mużeum fi 23 ta' Diċembru norganizzaw dik li nsejħula fit-Toroq tal-Belt id-dimostrazzjoni nazzjonali fejn 3 jew 4 oqsma minn diversi rħula u bliet ta' Malta jiġu il-Belt jagħmlu il-proċessjoni u wara isegwija programm soċjo-reliġjuż fi Pjazza Teatru Rjal il-Belt Valletta. L-għada fl-24 ta' Diċembru, propju lejliet il-miliet, aħna qed ngħidu li għandu jkun lejliet il-miliet sħiħ fil-Belt Valletta. Fil-fatt, fl-10 ta' filgħodu fi Pjazza Teatru Rjal, il-banda tal-Forzi Armati ta' Malta ser tagħti programm interessanti ħafna tal-miliet b'mużika selezzjonata apposta għal dawn iż-żminijiet sbieħ. Imbagħad, fl-għaxija, fis-6 ta' filgħaxija, il-banda tal-Korp tal-Pulizija taħt it-reġija tas-Supretendent Anthony Kassar ser tagħti il-kunċert annwali tagħha tal-miliet flimkien ma' kantanti stabbiliti. Isegwi fil-Konkatedral ta' San Ġwan, organizzata b'kollaborazzjoni wkoll mal-Uffiċċju tal-President ta' Malta, il-Qudiesa ta' nofs il-lejl li isegwi riċeviment tal-miliet fil-Palazz Presidenzjali tal-Belt Valletta. Fi 3 ta' Jannar, il-kunċert mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali f'Dar il-Mediterran għall-Konferenzi il-Belt. Kunċert li huwa miftuħ għal kulħadd fejn qed tinġabar donazzjoni żgħira b'risq il-Malta Community Chest Fund. Kunċert ta' mużika sabiħa, mużika li hija maħsuba apposta biex tagħlaq b'mod sabiħ b'mod illi kulħadd jibqa' jiftakar dawn iż-żminijiet ta' festi. Il-ħadd 3 ta' Jannar f'Dar il-Mediterran għall-Konferenzi il-Belt Valletta. Biljetti jinkisbu online għal donazzjoni żgħira lil Malta Community Chest Fund minn www.mcc.com.mt.